Il-Partit Nazzjonalista qiegħed jibqa' jkun reattiv meta jiġi biex jieħu pożizzjoni dwar temi ta' importanza fis-soċjetà. Din id-darba l-kwistjoni hija l-bidla fil-liġi li tirregola l-IVF u mkejjen fil-Partit Nazzjonalista spjegaw magħna kif it-tkaxkir tas-saqajn biex ikun hemm pożizzjoni ċara u wkoll riflessjoni tal-kriżi ta' identità li għaddej minnha l-partit. Suġġetti bħal dawn qed joħolqu skumdità fil-membri tal-grupp parlamentari u saħansitra sostnew l-imkejjen tagħna ix-xewqa li dawn ma jitilgħux fuq l-aġenda nazzjonali. Dwar il-bidla fil-liġi tal-IVF u l-ifriżar tal-embrijuni staqsejna lil Clyde Puli kelliem għad-drittijiet taċ-ċittadin. Il-Partit Nazzjonalista qed jiddiskuti il-pożizzjoni tiegħu. Mistoqsija l-opinjoni tiegħu id-deputat nazzjonalista qatt lura milli jgħidha fil-pubbliku. Personali m'għandekx opinjoni. Jiena niddiskutija fil-grupp parlamentari. L-opinjoni tiegħek. Li toħroġ magħna u tibda tiddiskuti fil-grupp parlamentari tagħna, allura mbagħad ikun xi ħaġa oħra. Insaqsik l-opinjoni personali tiegħek, għandek opinjoni dwar embryo freezing? Iva ma ngħidha fil-grupp parlamentari. Kien fl-aħħar ġimgħat li l-Gvern ħatar kumitat interministerjali biex janalizza l-liġi u jipproponi bidliet. Bidliet li l-ħtieġa tagħhom kienet irrimarkata wkoll minn professjonisti fil-qasam. Dawn tkellmu li l-liġi kif illum naqset ir-rata ta' suċċess tal-IVF pajjiżna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat esprima l-fema li għandu jkun hemm l-ifriżar tal-embrijuni u deskriva l-pożizzjoni tiegħu bħala waħda ta' sens komun li tajn persuni jibnu familja bl-għajnuna tat-teknoloġija.